Fil-qort l eks kmandant tal-Forzi Armati Maltin il-Brigadir Morris Kalleja għall il mewt tal-Ganer Matthew Psajla fi frar li għadda f'Chedwick Lakes setet ġiet evitata. Il-Brigadir Kalleja ntalab mill maġistrat Consuelo Xerri Herrera biex ħeji rapport fuq il każ tal-mewt ta' Psajla, wara li kellem xieda li kienu fil-post tal-inċident. Ganer Psajla kellu 17 sena u miet waqt sessjoni ta' tahriċ f'Chedwick Lakes. Żewġ uffiċjali responsabbli mit-taħriġ Christian Vella u Marvik Pereġin qed jiffaċċjaw akkużi biqtil involontarju minħabba negliġenza. fil qort il-brigadir Kalleja għalli li kien hemm fil-każ tal-mewt ta' bsajla, fosthom li ma tkejjilx il font u temperatura tal-ilma fejn kien se jsir it taħriġ għal ukoll li-bsajla ma kienx indika li ma jafxhom meta l uffiċjali li kienu qed jorganizzaw it-taħriġ staqsew jekk kienx li ma jaxhom. Il-brigadir Kalleja rimarka koll li ma kienxem life jackets għadċessibli għal-membri tal-armata li kienu għet t-tahriċ u ma sarriċ eżaminazzjoni tal-mina fejn il-ganer met jubsajla t-lefħajtu. Il-rimarka koll li kellu jkunem persuna u u għara kull grup li kien għet t-tahriċ. Il-rapport jgħajt li għaner Wayne Bonello li kien il-persuna li kien qed ma b-sajla li fil-grup kienem għaxar persuni u b kienu fuq għara. Maħħom kienem l-offiċjal pereġin u l-offiċjal vella meta kienu taħt il-mina kienem soldati jħor derin Galja li faċċja xid difikultajiet unħolqot atmosfera ta' paniku. Galja nata lajnuna mill uffiċjal pereġin li skond Bonello der et juża s saxha kollatijaw biex jassistiħ. Għalli u koll li faċċja xid difikultajiet u u għalek kellu jifendi għal drasu. Sosna li meta tella u l uffiċjali bdew joddu li soldati ma ntebħux li kienem persuna nisa. Għalli xwara kien ġi ta' soldati u għalek iż-żewġ gruppi gr kienu tħaltu. Iżda meta reġaw oddew is suldati l-offiċjal indunaw li kienem xieħat nijes u kien f'dak il-moment li Bonello għal li sema li l-kollegi tijaw jajtu psajla psajla. Minu fieħ fl-ilma l-offiċjal pereġin u warajħ l-offiċjal vella li tellaw il l-psajla mill-ilma u tawħ l ewelajnuna